Min informazzjoni li ngħatat fil-Parlament jirriżulta li f'żewġ oqsma biss bħalissa hemm il fuq minn 12,000 pazjent fuq il-lista ta' stennija għal operazzjoni. 4,415 li qed jistennew li ssirilhom operazzjoni f'għajnejhom, 7,801 qed jistennew li ssirilhom operazzjoni f'saqajhom. Bit-tweġiba l-mistoqsija tad-Deputat Laburista Stefan Bontempo, il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar qal li ma jistax jgħid kemm hemm aktar persuni li qegħdin fil-lista ta' stennija għal xi operazzjoni oħra. Dan għaliex fil-preżent qed isir proċess ta' migrazzjoni ta' informazzjoni mis-sistema l-qadima għas-sistema l-ġdida. Qal li l-informazzjoni fuq kemm hemm nies jistennew għal operazzjonijiet oħra tkun tista' tingħata 4 xhur oħra f'Marzu tas-sena d-dieħla meta dan il-proċess ikun komplut. Meta wieġeb għad-diskors tal-budget fil-Parlament, il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li gvern ġdid ikun proattiv fl-isfida tal-waiting lists għax konxju li dalwaqt se tidħol fis-seħħ id-Direttiva Ewropea li tillimita żmien ta' stennija l-operazzjonijiet. Joseph Muscat saħaq li f'dan l-ispirtu gvern ġdid jimmira li jantiċipa deadlines ta' din id-direttiva u jdaħħal set ta' drittijiet tal-pazjenti biex kulħadd ikun jaf x'għandu jistenna u x'inhuma d-drittijiet tiegħu meta jiġi biex jinqeda fis-sistema tas-saħħa pubblika.